L-ewwel reazzjoni għas-sentenza tal-Qorti tal-Appell il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li llum reġgħet rebħet Malta u l-poplu. Qal li l-Qorti tal-Appell ikkonfermat dak li ilu jitlob il-Partit Nazzjonalista li l-Avukat tal-Istat għandu id-dritt u d-diskrezzjoni li jmexxi u jiftaħ il-kawża biex jinġabru l-flus tal-poplu Malti mingħajr id-direzzjoni ta' ħadd lanqas tal-Qorti stess. Ser nibqgħu naħdmu, ser nibqgħu nagħmlu l-pressjonijiet tagħna issa nistennew u naraw l-Avukat tal-Istat jibda l-proċeduri biex jikkawtela d-drittijiet tal-poplu l-ewwel għaliex ovvjament iż-żmien għaddej u għadda ħafna żmien, imma wkoll biex jiftaħ il-kawża ħalli jinġabru lura l-flus tal-poplu Malti issa li ġie dikjarat li l-Avukat tal-Istat huwa liberu li jaġixxi u ħadd m'għandu dritt illi jikkontrollah. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li s-sentenza tal-Qorti tal-Appell ġabet fix-xejn dak li l-kap tal-Oppożizzjoni qal bil-ġurament kontrih jiġifieri li hu ħati ta' ingannu kollużjoni ma' Stewart jew mal-VGH. Sostna li Dr. Grech irid jerfa' r-responsabilità ta' dik id-dikjarazzjoni falsa kontrih. Irrimarka li l-Qorti tal-Appell qalet li kull deputat għandu u l-Avukat tal-Istat għandhom is-seta li jaġixxu biss taħt l-għad dwar l-artijiet tal-Gvern. Innota li l-Gvern Malti tiġa xhur ilu bi proċeduri ta' arbitraġġ internazzjonali kontra Stewart. Mistoqsi minn TVM News jekk hux se tinfetaħ il-kawża kif qed tgħid l-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru qal li l-kap tal-Oppożizzjoni waqaf populiżmu estrem u huwa perikolus. Għaliex injora għal kollox dak li qaltlu l-Qorti tal-Appell dalgħodu. Meta l-Qorti tal-Appell appellat għall-għaqal dwar jekk għandhomx ikun hemm proċeduri addizzjonali għall-arbitraġġ jew issa jew saħansitra l-qudiem ukoll, meta l-Qorti tal-Appell appellat għall-għaqal jekk wieħed għandux jeżerċita dik is-seta l-kap tal-Oppożizzjoni l-ewwel reazzjoni tiegħu jgħid illi minnu fih għandhom jinfetħu proċeduri addizzjonali. Il-Prim Ministru qal li l-proċeduri ta' arbitraġġ jinsabu fi stadju avvanzat wara li l-Gvern qabbat l-aqwa timijiet legali lokali u barranin flimkien mal-Avukat tal-Istat u ttieħed ukoll il-kontroll tal-isptarijiet qabel is-sentenza finali.